It-tlieta filgħaxija ġiet inawgurata Dar San Franġisk, dar fil-komunità fiż-Żejtun għal persuni b'diżabilità. Id-dar se tiġi amministrata mill-Fondazzjoni Nazaret u se tilqa' fiha 12 persuna. Sa issa diġà qed jgħixu fiha 10 persuni. Id-dar ingħatat b'donazzjoni lill-Fondazzjoni li sentejn ilu bdiet ix-xogħol fuqha. Waqt l-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-importanza li kulħadd jgħix ħajja ta' kwalità u b'mod dinjetus, filwaqt li saħaq dwar l-appoġġ lejn il-volontarjat. Dr. Abela qal li l-Gvern se jibqa' impenjat li jkompli appoġġja u jinċentiva diet volontarji fil-ħidma tagħhom. Għamel referenza wkoll għal ftehimiet li jsiru bejn il-Gvern u l-għaqdiet volontari, fosthom ieħor li għadu kif beda għal 3 snin bejn il-Gvern u l-Fondazzjoni Nazaret biex din tibqa' tiġi mejjuna fil-ħidma li twettaq. Il-Prim Ministru Abela tkellem dwar bidla li qalet tiġi bil-Gvern għas-settur tal-volontarjat biex dan jissaħħaħ din ir-riforma saret konsultazzjoni pubblika fejn bħalissa qed jiġu analizzati ma' 300 proposta li ġew mresqa. Saħaq li dan is-settur huwa sieħeb strateġiku fl-iżvilupp soċjali ta' Malta u għalhekk il-Gvern qed joffri appoġġ lejn il-volontarjat b'aktar simplifikazzjoni ta' proċessi u inqas burokrazija. Dr. Abela rrefjera xogħol imwettaq mill-Fondazzjoni Nazaret li tmexxi 4 djar għal persuni b'diżabilità fil-komunità fejn tgħin ukoll fl-indipendenza ta' dawn il-persuni fil-ħajja ta' kuljum. Il-Fondazzjoni Nazaret ġiet imwaqfa minn Dunanċ Sejkel u llum il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca tmexxi l-bord tal-istess fondazzjoni. Waqt l-inawgurazzjoni tkellmet ukoll il-Ministru għall-Inklużjoni l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli fejn saħqet kif dan il-proġett jirrifletti l-impenn sod tal-Gvern li kompli appoġġja s-settur volontarju li huwa il-qalb u r-ruħ tal-komunità.